Stephen Spiteri ta' 29 sena nstab mejjed fiċ-ċella tiegħu f'Diviżjoni 11 fis-26 ta' Jannar li għadda. Il-ġuvni nstab mal-art fiċ-ċella tiegħu mingħajr ħwejjeġ għal ħabta tas-7:30 ta' filgħodu. Mill-awtopsja ħareġ li l-ġuvni kellu fl-istonku tiegħu ammont sostanzjali ta' pilloli. Stephen Spiteri kien jieħu żewġ kalmanti biex jorqod jew inkella minħabba uġigħ u kien joħodhom fil-preżenza tat-tabib jew infermiera tal-ħabs. Fil-lejla ta' qabel ma stab mejjed iżda l-ġuvni dawn ma ħadhomx għaliex skont it-tabib tal-ħabs kellu pressjoni għolja. Sallum il-familja tal-vittma għadhom ma natawx spjegazzjoni ta' kif minn ġewwa l-ħabs seta' nagħta ammont daqstant kbir ta' pilloli li nstabu fl-istonku tiegħu. Biex jgħidulna u minn seta' taħ dal-pinnoli żgur li ma ħadhomx waħdu żgur. Xi ħaġa ġifieri kien wasal biex joħroġ u ma nasibx li kien ħajma xi ħaġa biex neħħiruh bidu żgur. Dorien oħtu l-kbira titkellem fuq il-martirju li għaddejjem minnu l-aktar ommu. Ħarġiet li kellu għandna memorji ħafna tiegħu, imma dawk l-oġġetti tal-aħħar li kellu hemm. Dorien tajt kif dakinhar nistab mejjed ħadd mill-awtoritajiet tal-ħabs ma nfurmhom. Billi proġunier ċempilli fid-9:15 u ma sabuh fis-7:30 8:15. Laqgħa ġejna informati mal-ewwel. U meta morn għalina ġejna id-dar fiċċun mami mhux veru xejn, għax ommi l-fgura toqgħod viċin. U n-numru tiegħi kellhom għax ġieli kienu jċemplu. Kellu jċempli proġunier biex jgħidli li sabuh mejjed. Il-familja għadhom qed ifittxu risposta dwar fuq x'seta' ġara mill-għażiż tagħhom li llum m'għadux magħhom.